Valletta 2018 ġenerat 678 miljun euro investiment fil-ekonomija Maltija u ħallit impatt ekonomiku ta' 325 miljun euro. Dan ħareġ minn rapport tal-kumpanija tal-awdituri rinomata KPMG li analizzat l-effett ekonomiku li ħalla warah dan l-avveniment storiku għal pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li fis-sena li l-Belt kienet il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura żaruha 350,000 turist iżjed u għalhekk l-ammont ta' turisti li rifsu fil-kapitali ta' pajjiżna laħħaq iż-2 miljun u 600,000 turist. Ir-rapport jgħid ukoll li permezz tal-avveniment Valletta 2018 kienet irreġistrata wkoll żieda ta' 2.23% fil-ġid nazzjonali. Dan minbarra li nħolqu 8,000 impjieg f'numru ta' oqsma differenti fosthom il-kultura, l-kreattività, l-ospitalità, il-patrimonju, is-servizzi tat-teknoloġija, tal-informatika u trasport, inkluż dak bil-baħar. Il-Kapitali Ewropea tal-Kultura waslet ukoll għal riġenerazzjoni infrastrutturali estensiva fil-Belt, fosthom il-ftuħ tal-Mużew tal-Arti il-Muża, Pjazza Tritoni, Strada Stretta u s-Suq l-Antik kif ukoll ir-restawr ta' Palazzo Ferreria u l-faċċata ta' Knisja tal-Ġiswiti fost binjiet oħra. Quddiem dawn ir-riżultati impressjonanti il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali José Herrera saħaq li l-Belt Valletta tibqa' l-Belt kulturali dik tal-arti u dik li tixpruna l-kreattività. Allura, dak li kienet il-fondazzjoni Valletta 18 saret fondazzjoni oħra biex tkompli tippromovi din l-idea ta' il-Belt bħala ċentru tal-kultura f'Malta u dak li irbaħna fil-Valletta 18 ġifieri li żidna dawn l-attivitajiet kulturali kollha u l-introjtu u daw kollu qed inkomplu nagħmluh anke wara. Min-naħa tiegħu iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef saħaq li apparti l-legab b'saħħtu li ħalliet Valletta 2018, l-Aġenzija li jmexxi llum qed tkompli ssaħħaħ il-ħajja kulturali vibranti tal-Belt. Kuntenti ħafna, ma naturalment ukoll b'responsabilità sħiħa nilqgħu sfida illi dak li jikkonkludi r-rapport huwa s-sostenibilità. Jiġifieri li naraw f'dak kollu li nagħmlu ekonomikament, soċjalment u kulturalment fil-Belt Valletta ikun sostnut fis-snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.